Matul is-sena akkademika 2017-2018, studenti li daħlu biex jistudjaw f'istituzzjonijiet edukattivi post-sekondari u terzjari żdiedu b'4.1% meta mqabbel mas-sena akkademika ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika ppubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li spjega kif matul is-sena akkademika 2017-2018 l-istudenti li daħlu f'dawn l-istituzzjonijiet edukattivi ammontaw għal 25,628. Studenti li daħlu fil-post sekondarja ammontaw għal ftit aktar minn 10,400. Dan fisser żieda ta' aktar minn 2% mqabbel mas-sena akkademika ta' qabel. Il-biċċa kbira ta' dawn l-istudenti kellhom bejn il-15 u 17 sena. Ftit aktar minn 1000 mill-istudenti li daħlu fil-post sekondarja kienu barranin. Studenti li daħlu l-Università matul is-sena akkademika 2017-2018 ammontaw għal ftit aktar minn 15,200 ruħ. Dan l-ammont fisser żieda ta' 5.5% fuq is-sena akkademika ta' qabel. L-istudenti nisa kienu fil-maġġoranza fil-waqt li qrib il-11,000 persuna kienu qed jistudjaw full-time. Minkejja dan kien hemm żieda ta' kważi 15% ta' persuni li daħlu jistudjaw l-università part-time. Il-biċċa kbira tal-istudenti li daħlu għall-edukazzjoni terzjarja kienu jgħoddu bejn l-20 u l-24 sena. Warahom ġew dawk taħt l-20 sena. L-istudenti barranin li daħlu l-università kienu jgħoddu ftit aktar minn 1,600, kważi 11%. L-NSO qal ukoll li matul is-sena akkademika 2017-2018 kien hemm 29 ruħ li daħlu l-università li kellhom aktar minn 65 sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.